Wara li l-oppożizzjoni preżentat id-dokument Ekonomija għan-nies kien hemm kummenti pożittivi ferm mill-unions u l-korpi kostitwiti. Paula Bela fisser dan id-dokument tal-Partit Nazzjonalista bħala wieħed illi qatt ma rajna bħalu. Ir-reazzjonijiet tagħna huma pożittivi l-ewwel id-dokument li qatt ma rajna bħalu huwa l-ewwel dokument minn l-oppożizzjoni li qed tgħid isma' tikxef il-karti kollha ta' l-ekonomija kif għandha timxi. U din hija pożittiva. Arter Muscat jgħid li dan huwa dokument li joffri kunċett modernu pożittiv. Aħna bħala MEA sodisfatti ħafna din l-idea li l-oppożizzjoni qed tipproponi. Oġbitna ħafna l-idea li il-proposti ma żommhomx moħbijin. Toħroġhom issa, taqsamhom l-idejat li qed jiġu u tipproponihom pubblikament. Bħala kontenut, ovvjament iridu nidħlu ftit fid-dettall. Pero oġbitna l-enfasi ta' ekonomija għal-ħaddima, għal-poplu. ċoħ, l-ekonomija edemmek kif tiġi disenjata biex isservi lil-ħaddima, lil-ċittadini. Viktor Karaki jemmen illi dawn il-proposti għandhom jissarfu f'business plan nazzjonali. Huwa fatt pożittiv l-oppożizzjoni ħarġet biex ngħidulek working document li minissa sal-elezzjoni ħad kompli tiżviluppa flimkien mas-social partners u mas-soċjetà ċivili biex ovvjament joħorġu dak l-inizjattivi li kollu bżonn kull investitu biex jara l-ġirjazzjoni sejħu l-pajjiż. Dwar id-dokument Ekonomija għan-nies jikkummenta wkoll William Portelli. Overall, naħseb jena huwa pożittiv u nemmen li se jagħti ċans il kulħadd jgħid il-parti tiegħu. Jien naħseb li t-trasparenza wkoll qed tilab logħba importanti f'dan il-proċess u kif konna qed ngħidu la darba qed jinkludi wkoll il-good governance miegħu jingħalija il-pakkett issa qiegħed hemm biex wieħed jibda jenalizzah u jibda jaħdem fuq. Ħadna wkoll il-kummenti ta' Kevin Borch mill-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija. Mad-daqqatajn ġifieri jidher li hemm ħafna commonalities bejn il-prinċipji dikjarati ta' Chamber fl-economic vision tagħha. Hemm ħafna ġifieri fuq il-produttività, fuq li nsaħħu struttura tat-taxxi ta' Malta, fuq il-land use u diversi oħrajn. Ġifieri aħna fil-jiem li ġejjin se nkomplu nitkellmu aktar fid-dettall mal-Partit Nazzjonalista fuq il-dokument. Dawn il-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma bbażati fuq 20 priorità b'enfasi kbira anke fuq Għawdex.